Rabja u frustrazzjoni kbira fil-qasam sportiv lejn id-deċiżjoni tal-gvern illi ma jbiddel xejn mir-restrizzjonijiet eżistenti marbuta mal-isport fir-rigward tal-imxija tal-COVID-19. Dan ifisser illi ebda attività jew kompetizzjoni sportiva f'Malta ma tista' tintlab jew isseħħ. Iżda mhux biss. Meta l-erba' l-Prim Ministru tkellem dwar l-isport ma ta' ebda data kemm se jdummu fis-seħħ dawn ir-restrizzjonijiet fil-qasam sportiv. Ħafna ikkommentaw li dan il-fatt biss ikompli joħloq stress mentali fuq l-isportivi u inċertezza bla bżonn. Fost dawk illi tkellmu il-kapten tat-Tim Nazzjonali Malti tal-Water Polo Steve Camilleri illi staqsa fejn hi l-loġika fid-deċiżjonijiet li dan il-gvern qed jieħu fl-isport. Tkellem ukoll il-kapten tat-Tim Nazzjonali Malti u plejer ta' Hibernians Andrea Ġus fejn sostna illi b'tali pass qed narmu x-xogħol li sar matul din l-aħħar sena filwaqt illi fakkar illi f'Malta il-futbol jiġġenera dħul finanzjarju u jimpjega mijiet ta' ħaddiema. Ta' filwaqt li diversi assoċjazzjonijiet fosthom il-Malta Football Association, il-Malta Basketball Association flimkien mal-Aquatic Sports Association u l-Kumitat Olimpiku Malti insistew il-rata ta' infezzjoni mill-isports kienet dejjem waħda minima. Posta irrimarkaw fuq il-fatt li l-awtoritajiet jikkunsidraw l-isportivi bħala dilettanti, speċjalment wara dak li qal il-Prim Ministru nnifsu l-erba' filgħaxija fuq ix-xandir tal-Istat meta rrefera għall-isport bil-frażi passatemp. Fil-każ ta' min jipprattika l-isport, tkun qed timpattak għax qed tiġi mċaħħad minn dak li mill-passatemp li l-iktar tħobb f'ħajtek. U nara minni, meta inti tiġi mċaħħad milli tipprattika l-attività sportiva. Tibda tara kif se tmur mixja, jogging, bir-rota barra. Team Sport PN ikkundanna dan id-diskors u insista illi għal dawk il-persuni li l-għajxin tagħhom jiddependi mill-isport huwa ċertament aktar minn sempliċi passatemp. Madankollu għall-Partit Laburista huwa ċar illi l-isport qatt ma jiġi kkunsidrat bħala priorità.